It-12 ċinju li niżlu fil-wied ta' Marsal Forn f'Għawdex fl-ewwel tas-sena kif nistgħu naraw f'dawn il-filmati għadhom qed jitgawdew mill-pubbliku. Dwar il-wasla rari ta' dawn iċ-ċinji tkellimna mal-ornitologu Dr. Natalino Fenek. Aktar xi ġew minħabba l-kesħa li hemm fl-Ewropa. Volderi normalment meta jkollok kesħa kbira u jifriżaw ċerta postijiet dawn jitilqu għax iridu jfittxu postijiet fejn jistgħu jsibu l-ikel. Dawn ma tip ta' tajr li jiklu ġeneralment mill-ilma. Ġilan kemm dak li jidlu grazing jiklu ħaxix minn ġarraba, imma l-iktar li jiklu minn ġal-ilma. U allura jitilqu biex jisibu ambjenti fejn jsibu x'jiklu. Fiż-żona fejn niżlu dawn iċ-ċinji tibqa' tiddomina l-preżenza ta' membri tat-taqsima tal-ALE tal-Pulizija. Iżda fil-verità dawn iċ-ċinji kemm jistgħu jdumu f'Għawdex? Kemm ħajdumu diffiċli biex tajt, jaf idumu ġurnata, jaf idumu jumejn, jaf jagħmlu xitwa daw. Volderi kisibu biżejjed ikellu ma jsibux fastidju, jaf idumu ftit magħna. Din hija l-ewwel esperjenza ta' ċini li qed idumu hawn, volderi daw ilhom hawn diġà jumejn. Daw 10 snin ilhom 15 sen ilu ma konniex narawhom malli jaslu kienu sfortunatament jinqatlu llum il-mentalità nbidlet ħafna. Jiena kien ta' sodisfazzjon kbira li qed Għawdex tiltaqa' ma' kaċċaturi jgħidulek isma' kemm tieħu pjaċir tarhom hekk daw, 20 sen ilu ma konniex hekk, konna fil-ħażin illum qegħdin fit-tajjeb għax narawhom u nieħdu pjaċir bihom. Żgur li ħafna qegħdin jittamaw li dawn iċ-ċinji idumu Malta kemm jista' jkun biex ikomplu jitgawdew mill-pubbliku Malti u mit-turisti.